Konfużjoni sħiħa fi kliem il-Prim Ministru Robert Abela. Kif sa tnejn fil-għaxija baqa' jaħrab id-domandi ta' Net News fosthom fejn sparixxa l-Ministru Byron Camilleri wara li nsterqu 200 kilogramma ta' droga mill-barracks tal-EFM f'Ħalsafi. Prim Ministru ħatejdilna fejn qiegħed il-Ministru Byron Camilleri. Ħankompli naħdem. Ħatejdilna fejn qiegħed il-Ministru. Ħankomplu naħdbu. Ħatejdilna fejn qiegħed għadu ma tkellimx il-Ministru wara li inti tista' tgħidilna? It-tnejn fil-għaxija l-ġurnalisti ta' dan l-istazzjon staqsew lil Robert Abela għal aktar minn darba fejn jinsab il-Ministru Byron Camilleri wara li dan ma tfaċċalla fil-Parlament u lanqas fil-Ministeru tiegħu. Il-Prim Ministru l-ewwel qalilna li Byron Camilleri mhux vera rreżenja, imbagħad qalilna li hu se jitkellem meta jasal il-waqt. Il-Ministru irreżenja għalfejn ma ċċettajtilux fejn qiegħed il-Ministru Byron Camilleri. Fiduċja assoluta. Imma hu irreżenja, jiġifieri hu ma jħoss li għandu. Ma rreżenjax? Jiġifieri m'offrix ir-reżenja? Net News taqsaw koll il-Prim Ministru min se jkun qed iġorr responsabilità politika. Abela jgħid biss li nfetħu 3 inkjesti u li dik amministrattiva hija fidejn l-imħallef irtirat Jeffrey Valencia. Intant din il-konfużjoni ħarġet ukoll b'mod ċar meta l-membri tal-Gvern ġew affaċċjati b'mistoqsija diretta. Jekk jaqblux għand deċiżjoni li ħar Robert Abela li jżomm miegħu lil Byron Camilleri. Fil-fatt kien hemm inħassu skomdu li jwieġeb. Bħut jgħidu li l-Ministru Camilleri għamel sew u oħrajn ġew ordnati jgħidu li jaqblu ma' Abela. Taqbel ma' d-deċiżjoni tal-Prim Ministru li jżomm il-Ministru Camilleri? M'għandix kumment. Iżda l-fatt li l-Ministru Camilleri Għax il-politiku dik hija l-obbligu tiegħu tħossu li m'għadux denju biex jżomm il-Ministeru. Il-Ministru ħa pożizzjoni li naħseb anzi denju li ħada li offra r-reżenja, ovvjament il-Prim Ministru ħad deċiżjonijiet tiegħu però aġixxa mill-ewwel. L-inti kont taċċetta r-reżenja tal-Ministru Camilleri? Jien mhux il-Prim Ministru, r-reżenja ma taħx lili. Jien naħseb il-Prim Ministru ħa deċiżjoni li jien naqbel magħha. Inti kont taċċetta r-reżenja ta' Byron Camilleri? Ma kontx naċċettaha le. Ma' deċiżjoni tal-Prim Ministru? Inti taqbel ma' deċiżjoni ta' Robert Abela li jżomm il-Ministru Camilleri? Iva naqbel u l-Prim Ministru kien ċar biżżejjed. Inti kieku kont taċċetta r-reżenja ta' Byron Camilleri? Jien naħseb li l-Prim Ministru mexa bl-aqwa mod. Interessanti il-fatt li ħadd ma wieġeb min se jġorr responsabilità politika. Allura min ħajġor responsabilità? Allura min ħajkun qed iġorr responsabilità ta' dan? Il-biraħ il-Prim Ministru tkellem b'mod ċar, gvern. Ma jiena lilek qed insaqsi issa, min ħajkun qed iġorr responsabilità? Maħna partit wieħed. Inti tiddefendi lill-Ministru Camilleri wkoll? Il-Ministru Camilleri għamel biċċa xogħol tajba ħafna bħala Ministru tal-Intern f'dawn il-5 snin. Lanqas ir-responsabilità politika min ħajkun qed iġorra? Il-Ministru Camilleri joffra r-reżenja. Il-fatt li joffra r-reżenja ma tħossi li mhux uħsu denju li għandu jżomm il-Ministeru kif il-Prim Ministru deċida li mhux ħajkun qed jaċċetta? Il-Ministru Camilleri offra r-reżenja għall-Prim Ministru derlu li ma kellux jaċċetta kif qedlek naħseb il-huwa primatur li wieħed jesprimi kull tip ta' ġudizzju. Allura min ħajkun qed iġorr responsabilità? Kien ċar biżżejjed u sar ċaqliq diġà. Dak illi din iwettqu huwa sabiex tinstab il-verità. Il-verità. Min ħajġor responsabilità? Ir-responsabilità għandha tinġar minn min kull minn żbalja. Min ħajġor responsabilità allura? Hemm inkjesta maġisterjali ta'. Ma tista' tgħidli jekk tħossi li għandu tinġar responsabilità le? Ministru min se jkun qed jerfa' responsabilità? Il-Ministru Jonathan Attard min-naħa tiegħu ma wieġibx għalfejn id-droga ma kienitx inqedet u x'kienet ir-raġuni għaliex kienet qed tinżamm għand l-EFM f'Ħalsafi. Can you explain why the Court Service Agency requested the Army to store the 200 kilograms of drugs? Ħajkun hemm kif ħabbar il-Prim Ministru inkjesta anke amministrattiva, apparti ovvjament l-inkjesta li għaddejja, li tkun qed tistabbilixxi l-fatti kollha marbuta ma' dan il-każ. Dwar dan il-każ ġie sospiż il-Brigadier tal-Armata iżda ħadd ma ġar responsabilità politika.